Ħankomplu mill-ewwel bil-programm tagħna kif qed Monsignor Arċisqof se jwasslilna l-viżjoni tiegħu għall-Knisja kif ukoll se jkellimna dwar il-ġublew tal-ħniena kif nafu issa wasalna biex nagħtu bidu għal dan il-ġublew. Eċċellenza. L-ewwel nett nirringrazzjakom mill-ġdid tal-preżenza tagħkom u nixtieq nibda mal-ewwel b'elementi prinċipali tal-viżjoni tiegħi għall-Knisja f'Malta. Uħud minn daw il-ħsibijiet diġà qsamthom maħuti il-Presbiteri f'laqgħa li kelli magħhom fil-25 ta' Settembru. Intom tapprezzaw li ma jistax ikolli viżjoni għall-kleru u viżjoni għall-kumplament tal-Knisja, imma huwa ta' privileġġ għalija li naqsam magħkom l-Assembleja ta' Djoċesi li magħmula mhux biss mill-kleru imma mir-reliġjużi, mill-lajċi u li inħoss għandha bżonn ta' kull sena ġġeddet l-impenn li nimxu flimkien, l-impenn sinodali. Jekk min issa jiżbal is-sinodu ta' Djoċesi ġie ċelebrat hawnhekk. Hawnhekk kienu jkunu l-laqgħat tas-sinodu Djoċeżan li ġie promulgat fl-2003 u inħoss li l-preżenza tagħna hawnhekk anke l-preżenza fiżika f'dan biex ngħidu hekk l-ambjent li qarribna lejn xulxin għandu jkun ukoll sinjal li aħna hemm bżonn tassew inkunu dik il-familja li qegħdin nimxu flimkien. U nifhmu wkoll li kulħadd ikollu l-pass tiegħu. Min jaġġel ħafna nitolbu jistenna ftit lilna li kultant nimxu pass iżjed kalm. Nistennew ftit iġġulxin għax jiena naħseb li hemm valur li nimxu flimkien. Imma nirringrazzjaw il-Alla wkoll li għandna lill-Papa Franġisku li għad kontinwament jixprunana, jisfidana biex inkunu għaddejja u segwaċi tal-mulej b'mod iżjed radikali. Jekk tgħiduli hemm kelma li tiġbor il-viżjoni tal-Knisja kif tara inti llum u ngħidilkom hija u l-kelma għalkemm tqila taf tiġbor fiha ħafna affarijiet li nixtieq nelaborhom il-qudiem. U l-kelma hija evanġelizzazzjoni. Jiena nħoss li għandna żewġ dokumenti li ħarġu mill-qalb tas-suċċessuri ta' Pietru, tliet dokumenti. Wieħed huwa frott it-talb u l-profezija ta' Pawlu Sitta, l-Evanġelji Nunzjandi. Ieħor frott il-qalb ta' San Ġwan Pawlu II, Redemptoris Missio, u issa mill-qalb tal-Papa Franġisku Evangelii Gaudium. Tgħiduli li Benedittu ma semmejtux, tafu tant. Benedittu kif taf ma tanix ħafna eżortazzjonijiet u enċikliċi, tana l-porta fidei, il-bib tal-fidi, imma id-Deus Caritas Est tal-Papa Benedittu li għandha biex ngħidu hekk qalb teoloġika imma wkoll qalb ekleżjali profonda tibqa' stilla tiddi fil-firmament tad-dottrina tal-Knisja. X'nifhem meta ngħid jiena niġbor il-viżjoni tiegħi għall-Knisja fil-kelma evanġelizzazzjoni. Jiena nħobb dejjem nibda minn innifsi. L-ewwel jiena rrid nieħu ħsieb u qed nistieden ukoll lilek niltaqa' mal-kelma ta' Ġesu. Li l-Evanġelju mhuwiex xi ħaġa li għandi fil-friġġ u se nqassamha. Il-laqgħa tiegħi ma' Ġesu tkun laqgħa mal-Evanġelju. Mela l-ewwel pass tal-evanġelizzazzjoni
huwa li jien niltaqa' mal-Evanġelju u nħallih jisfidani kuljum. Il-privileġġ tar-raj hu li meta jippriedka lill-merħla tiegħu iħoss li l-kelma li qed jgħid qed jgħidha wkoll lilu nnifsu. Għax il-kelma tinkoraġġini, il-kelma tisfidani, il-kelma tċanfarni, il-kelma hu Ġesu ħaj. Din il-kelma seħħet illum intom u tisimgħu. Din il-kelma li Ġesu qal fis-sinagoga ta' Nażaret li ħolqot skandlu kbir, l-iskandlu tal-inkarnazzjoni. Hija realtà li tibqa' isseħħ mhux biss fija imma anke fl-esperjenza tal-Knisja. Għaliex? Għax aħna rridu nammettu li l-kelma meta niltaqgħu magħha u mbagħad nippruvaw inlaqqgħu magħha lil ħaddieħor issibna dgħajfin. U għalhekk faċli li min jismana ngħidu din il-kelma seħħet illum intom u tisemgħu jgħidu ma da minu, ma nafux minu da. Dax mhux it-tifel, mhux il-Mastru Daxxa, it-tifel ta' Giuseppe il-Mastru Daxxa, fil-Kastija jgħidu t-tifel ta' Manuel il-Mastru Daxxa. Alla jaħfillu, jitlob għalina. U allura peress li ħal-Ormir ħal-Kirkov faċ li tkun ta' fir-razza u r-redika, jgħidu iwa dak qed jitkellem, ovvjament, kull razza fiha ħafna preġi. Għawizziju jista' jixed. Allura ngħidu imma b'daqshekk għaliex il-kelma li nxandru tumiljana u ċċanfarna se nisktu, le, ma jkun qatt. Mela l-ewwel appell li nixtieq nagħmel lill-Knisja għażiża tiegħi li jiena ġejt magħżul biex inkun ir-raj tagħha. Tibżax, kelma għażiża għal mulej, tibżax. Inti se tippreżenta u se tlaqqa lin-nies ma' Vanġelu li inti u tippridkah se jċanfrek biex ma ngħidx ukoll se jumiljak. Imma tibżax, tiskot. Għaliex l-Evanġelju iżjed ma mmorru u nimmaturaw bħala Knisja jrid ikun il-kriterju tal-għażliet tagħna. Mela jien jekk irid ikolli kriterju pastorali, irid ikun l-Evanġelju ta' Sidna Ġesu Kristu. Li huwa aħbarijiet tajba imma li l-qofol tiegħu indmu bidlu naqra moħħkom meta nojet u emnu fl-Evanġelju. Din il-konverżjoni li twassal għall-arfien ta' mħabba kbira li minnan fija teżiġi risposta ta' mħabba. Xil-fidi mhix serje ta' affarijiet li jiena se ngħidhom bl-amment, ma l-fidi hija risposta umli ta' mħabba għal stedina ta' mħabba. Ma nistax jiena nemmen jekk ma niltaqax mal-mulej li huwa mħabba. U għalhekk il-qofol ta' din il-laqa tal-Evanġelju ma jistax jaħrab mix-xandir fondamentali ta' Kristu li miet għalija u li għamil mill-mewt għalija. Dak li ngħidulu l-qofol, il-kerigma, l-essenza tal-fidi tagħna. Quddiem il-misteru tal-ħajja nistgħu nieqfu fuq il-mewt ta' Ġesu. Imma intom tafu li aħna wkoll iridu nxandru il-qawmin tiegħu mill-imwiet. Għax il-missjoni tagħna mingħajr ix-xandir tal-qawmien ta' Ġesu tkun vojta, tkun firħa u tkun ukoll pjuttost meskina bħalma jgħid San Pawl. Mela jekk aħna se nxandru il-mewt ta' Ġesu, jekk aħna se nxandru l-qawmin tiegħu mill-imwiet, ma nistgħux naqtgħu qalbna.
ħadd ma jista' jifridna mill-imħabba tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu. U dan irid ikun messaġġ li aħna il-Knisja ngħadduh fl-esperjenza ħajja tagħna. Dak li t-Taljani jgħidulu l-vissuto. Dak li il-mod kif ngħixu. Il-mod anke kif niċċelebraw għaliex le, imma l-mod kif ngħixu. Jiena fil-Knisja li qed inkun nafa iżjed u nħobba iżjed, naraf diversi lingwaġġi. U jiena inħobb nitkellem diversi lingwi. U jiena nixtieq ukoll li fil-Knisja ħadd ma jippretendi li għandu monopolju tal-lingwaġġ. Ejjew niftħu l-qalb tagħna għal xulxin. Aħna ħafna drabi nitkellmu fuq Knisja inklusiva u nagħmlu tajjeb. Imma l-ewwel pass huwa li nilqgħu li aħna għandna diversi karizmi, aħna għandna diversi vokazzjonijiet, għandna sejħa waħda fondamentali li dik għall-qdusija u dik x'inhi li tagħmel irida tal-Alla f'ħajtek. Għax dik il-vera libertà. Il-libertà mhux li tkun tista' tagħmel li trid, imma li jkollok il-libertà tagħmel dak li għandek tagħmel. Li tkun trid dak li għandek tagħmel. Jiena nixtieq li fil-Knisja għażiża tagħna ta' Malta il-lajċi ikunu tassew protagonisti. Mhux on the receiving end, protagonisti veru li s-saċerdozju tal-qaddejja huwa rwol fondamentali li jagħta s-servizz tal-bini tal-komunità biex ukoll jassigura lill-komunità il-ħobb sħaj tal-Ewkaristija u s-sagrament tal-maħfra. Imma aħna rridu nibdew mill-vokazzjoni fondamentali tagħna li aħna mamdin. Sa din il-kelma xi tfisser għalija li aħna ngħixu il-mamudija tagħna. Jiena ħafna drabi nħobb nirrifletti fuq dan il-verb bil-Griek baptizzo. Li inti jkollok esperjenza ta' full immersion. Kultant jużawha anke fil-korsijiet tal-lingwi din, għalhekk iġibuhom Malta l-Ingliż pereżempju, biex ikollhom full immersion. Ħafna drabi tispiċċa full immersion fil-Mediterran. Imma jew inkella Paċeville. Imma full immersion tfisser li inti l-eżistenza tiegħek tkun propju fl-element li fih inti mammet. Issa aħna mamdin f'Ġesu Kristu. Aħna rridu nkunu fully immersed f'Ġesu Kristu. Dik il-mamudija tagħna. Allura Ġesu bil-forsi jsir il-kriterju tal-għażliet tiegħi, l-istil ta' kif ngħix, ta' kif ingawdi l-ħajja. Għamlu kuraġġ. Meta id-dixxipli ta' Ġwanni qalu aħna nitolbu u nsumu u intom tiklu u tixorbu. U kienu qed jgħidu għalina d-dixxipli ta' Ġesu. Iveri aħna ma għażilniex immorru wara xi ħadd b'depression kronika, il-mulej tagħna jiekol u jixrob. Jiekol u jixreb mal-midinbin. Magħna. Aħna bil-forsi nistgħu u rridu nħossuna at home ma' Ġesu u anke bejnietna. Għax lilna ġi sejjaħ, lilna l-midinbin għall-indiema imma jafu kol juhu paċenzja bina. Meta l-isqof Qaddis San Ilarju tkellem dwar il-mamudija, ta' lista li nixtieq naqsama magħkom għaliex inħoss li hemm bżonn ukoll tkun lista programmatika lina. U jgħid hekk. Qed naqra mit-trattat fuq is-Salmi
ta' San Ilarju u din hija t-tieni qari għas-sibt tal-25 ġimgħa. Aħna li nitwildu mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija u jibda serje ta' effetti tal-Magħmudija, isimgħuhom. Inġarbu ferħ kbir. Mela, aħna li nitwildu mill-ġdid bis-sagrament tal-Magħmudija inġarbu ferħ kbir meta nħossu fina l-ewwel tqanqil tal-Ispirtu. Mela jiena nixtieq knisja imġedda ferħ ġdid. U għalhekk huwa profetiku wkoll l-isem li l-Papa Franġisku għażel għall-eżortazzjoni apostolika tiegħu. Il-ferħ tal-Evanġelju. Evanġeli Gaudium. Gaudium. U għalhekk it-taħbira sabiħa li se nisimgħu dalwaqt xahar ieħor fil-miliet Annunzio Vobis Gaudium Magnum. Qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir tassew. Biex ma taħsbux li dik il-kelma ivvintajnija għal meta jsir Papa ġdid, anzi dik ikkupjata mill-taħbira tal-Anġlu. Annunzio Vobis Gaudium, mbagħad ngħidu Habemus Papa. Imma Habemus Salvatore. Annunzio Vobis Gaudium Magnum. Inħabbrilkom ferħ kbir. Din hija l-essenza tal-missjoni tagħna li nħabbru ferħ kbir. Mbagħad it-tieni waħda mela Maximum Gaudium, ferħ kbir. It-tarif tal-misteri qaddisa. Bil-Latin qiegħda Sacramentorum Intelligenzia. U din il-ħaġa li tingħata lil bħala don tal-Ispirtu l-immamdin, jiena rrid nara iżjed fil-Knisja tiegħi. Irrid nara iżjed tarif tal-qawwa tas-sagramenti, tal-qawwa ta' Ġesu fl-Ewkaristija. Pereżempju, il-Papa Franġisku qiegħed jinsisti b'aspett tal-Ewkaristija li hemm bżonn niskopruh. Il-fatt li l-Ewkaristija taħfer id-nubiet, li hija mediċina. Meta inti titlob it-talba tal-quddiesa, tinduna b'mod speċjali aħna s-saċerdoti. Kemm il-mument waqt it-talba tal-Ewkaristija hemm din it-teoloġija tal-Ewkaristija bħala mediċina li s-saċerdot qed japplika għalih innifsu. Imma wkoll qed japplika għall-komunità għal min tila jitqarben. Li mhux perfett imma bil-mod il-mod bl-għajnuna ta' tqarbina nitħejjew aħjar biex nirċevuha aħjar. U allura nifmu wkoll mela l-Ewkaristija, il-qrar li huwa eżorċiżmu fondamentali. Kemm nitkellmu fuq it-talb tal-ħelsien. Il-qrar huwa l-aqwa talba ta' ħelsien mill-jasar tax-xitan, mill-jasar tad-dnub. U ma nistax jiena ma ninsemmix is-sagramenti ta' żwieġ u tal-ordni sagri. Meta nitlob lill-Knisja ikollha din is-Sacramentorum Intelligenzia, din tarif l-arfien tas-sagramenti, li mhumiex biss is-seba' sagramenti, imma anke dak kollu li aħna niċċelebraw matul is-sena. Aħna qegħdin inwasslu lill-arajjes tagħna, liż-żgħażagħ tagħna biex jifhmu verament xi tfisser tiżżewweġ fil-mulej. Fil-mulej, bil-mentalità tiegħu. Li inti tkun sagrament tal-imħabba tiegħu lill-umanità u lill-Knisja. U allura din hija mhux biss don tal-Ispirtu ma xi ħaġa li aħna rridu niskopru. Imbagħad it-tielet don li jsemmi Sant'Ilarju hija
nifmu il-profezziji. Nifmu il-profezziji. Bil-Latin profezzija xjenzja. Xi tfisser din il-ħaġa? X'inhija l-profezzija? Il-profezzija l-ewwel nett hija dik il-kelma li l-Ispirtu idawwalni biha għaċ-ċirkostanzi tal-lum. Imma wkoll is-sinjali ta' żminijiet. Aħna ma nistgħux ikollna kelma attwali jekk ma nifhmux il-kultura li magħha rridu niddialogaw. Allora din nitolbu għal dan id-don tal-Ispirtu li jiġu mill-Magħmudija li aħna nifhmu l-qalb tal-poplu x'inhi. Wara ħafna affarijiet li kultant aħna niġġudikawhom jisu a priori negattivi, hemm xi valur fondamentali li fih hemm diġà l-preżenza ta' Ġesu. Per eżempju, l-għaġġ għall-ħbiberija li ħafna drabi tiġi espressa b'mod li aħna ma nifhmuhiex. Imma jiena perswas li fil-battalja biex ikunu rikonoxxuti bid-dinjità tagħhom, l-LGBT per eżempju, qed jesprimu għaġġ fondamentali għall-imħabba u għall-ħbiberija. Għaliex l-imħabba u l-ħbiberija mhumiex monopolju tal-miżżewġin kieku aħna iċ-ċelebi mhux imġienen imma arċi imġienen għax jiena u nilqa id-don ta' ċelibat f'ħajti għażilt imħabba wkoll. Imħabba universali. U id-don tal-ħbiberija u l-imħabba huwa għal kulħadd ħadd mhu esklus minn din il-vokazzjoni. Allura jiena qabel impoġġi xi kategorija f'xi kaxxa jew fuq xi tebut, irrid ngħid imma dal-għaġġ għall-imħabba kif jista' jidħol Kristu fih? Jista' jkun li Kristu qiegħed diġà fih. U jiena nsibu imsallab jew umiljat il dak Kristu. U allura rrid ninżel għall-kubtejja u ngħid jiena il dan Kristu. Kif se nifraħ bih irxu xtat ukoll. Don ieħor li jsemmi l-arju u jiena nixtieq ħafna għall-Knisja tiegħi, għall-Knisja f'Malta. Hija li ngħidu kliem mimli erf. Sermo sapientie. Kliem mimli erf. Li Muhammed mhuwiex imsejjaħ biex jagħlaq ħalqu, huwa msejjaħ għas-silenzju. Is-silenzju tas-smieħ, is-silenzju tal-kontemplazzjoni, is-silenzju tal-atti konkreti tal-karità mingħajr ħafna kliem, is-silenzju tal-modestja li aħna l-ġid nagħmluh mhux biex iċabċpulna, ġement iċabċpulna, biex iċabċpulna. Jiena dejjem niftakar f'espressjoni bit-Taljan kien iħobb jirrepeti San George Preka. Il bene non fa chiasso, el chiasso non fa bene. Mela il-ġid ma jagħmilx ħoss u ħafna ħsejjes ma jagħmlux ġid. Imma rridu aħna ikonna kelma ta' erf. L-erf mhux tagħna, l-erf tal-mulej, l-erf ta' Ġesu, l-erf tal-qaddisin tal-Knisja. ċerta ironija Don George Preka kien iħobb jgħid meta trid taqra xi ħaġa li żgur tagħmillek il-ġid, fittex li l-awtur quddiem ismu ikollu san. S-A-N. Ma nafx jekk hawn xi familja mill-Korea għandhom san, imma ħallija dik. Għal-Malti kienet jgħid. Ir-Leonija kien li kollu spiċċa b'dan il-laqam. San. Ma x'kienet jgħid għax għandna ħafna awturi mhux kanonizzati li l-Knisja tagħha ħafna erf. Imma li l-qaddisin għexu dak li kitbu u kitbu dak li għexu.
aqraw, per eżempju, jiena nieħu pjaċir naqra l-Teresa il-kbira, Teresa ta' Ġesu, għax il-mod kif kienet tikteb kienet tirrelata u issa spiċċaw li l-karti u issa ħadu li l-kodba ma nistax ma niftakarx f'dak il-ktib jekk qedtix imma se niktiba xorta. Il-mod qedtejx, din qedtejx. Ovvjament imbagħad meta titkellem fuq tgħid naf soru. Imma fl-istess turi umiltà kbira, modestja kbira, erf kbir. Imma il-kelma tal-erf tiġi anke minn ma jafx jikteb. Tiltaqa' ma' persuna li mġarba bid-dulur u tgħidlek kelma u tkun kelma ta' erf. Mela din il-kelma tal-erf li nfittex fil-Knisja tiegħi mhix kwistjoni ta' degrees bir-rispett kollu li id-dekan il-bieraħ kellu l-graduation, anzi inawguralek għal-graduations oħrajn li se tippresidi. U għannu bżonnu wkoll dak l-erf għaliex għax ħafna drabi niftħu ħalqna. Imma jew dak li ngħidu ma joħroġ mill-qalb. Jew inkella jkun ġej minn moħħ vojt u dawk huma żewġ perikli kbar. Jiġifieri meta inti qed titkellem u titlob il-mulej ikollu jatik din il-kelma tal-erf qis li mhux biss il-qalb tiegħek imma anke tuża d-don li tak biex tifhem u tapprezza. Don ieħor huwa li nkunu sħaħ fit-tama. Il-arju jgħid spej firmitas. Din il-qawwa li nkunu sodi fit-tama. Aħna ma nistgħux nibżgħu, m'aħniex imsejħin għall-biż aħna. Għax aħna mhux biss mibnija fuq il-blata samma tal-fidi, imma aħna għandna lil Ġesu magħna, lil Ġesu f'nofsna, fejn 2 jew 3 ikunu miġbura f'ismi hemm jien inkun f'nofshom. Aħna bl-imħabba ta' bejnietna niggarantixxu inweldu il-preżenza ta' Ġesu. U jekk aħna se nibżgħu li xi kelma tiegħu se tonqos, ejjew ma nibżgħux. Imma nkunu fidili lejn il-kelma tiegħu. Dik it-tama tagħna. Kristus spess glorje. Huwa Ġesu li huwa t-tama tal-glorja tagħna. U għalhekk ma jdejjaqniex it-tkażbir tad-dinja, jew il-kalunja, jew il-kritika, m'għandniex nibżgħu, m'għandniex niddejqu. Il-ġifa qatt ma tali. Jekk aħna se jkollna tama qawwija fih, mhux fil-bnedmin ta' din id-dinja, fih, allora ma nibżgħux nitkellmu. Kif qedtilkom jiena sikkwit nistaqsi lili nnifsi għandix nitkellem. U meta niddeċidi li nitkellem, inħares lejn Ġesu. La nħares lejn x-lemin u lanqas inħares lejn ix-xelluk. Inħares lejn Ġesu. U ngħid jekk ma nitkellimx jien, kif nista' nippretendi li l-merħla tiegħi jkollha l-kuraġġ tagħti xhieda? Kif qal il-vigarju Father Joe il-bieraħ u jkwota l-Gaudium et Spes, m'hemm l-ebda realtà umana li aħna insara ma ninteressawx ruħna fiha. Aħna jinteressana kull aspett tal-uman. Mela mhux biss dak li promuovi il-libertà tagħna bħala komunità, il-libertà reliġjuża, imma l-ġustizzja soċjali, id-dmirijiet ċiviċi, iż-żbuħija ta' pajjiżna, l-ambjent. Jekk aħna ma nemnux dil ħaġa, ma nistgħux nifhmu il-kliem qawwi tal-Papa Franġisku f'Laudato Si.
Aħna m'hemm l-ebda realtà umana u anke tal-ħolqien li ma tinteressanix. U allura għandu jkollna tama qawwija. Ilarju mbagħad ikompli dak li sejjaħ id-doni tal-fejqan. Bil-Latin sanazzjonum charismata. X'inhu ma daw id-doni tal-fejqan? Mhux biss is-sagramenti. Jiena rrid komunità ta' mamdin li bil-preżenza tagħha iġġib il-fejqan fis-soċjetà. U allura rridu niftħu għajnejna biex naraw il-preżenza ta' Ġesu fina nfusna u fħutna li aħna midrubin. Gregorio Magno biex ma jaqtax qalbu fil-missjoni tiegħu jgħid isma' ħafna drabi jiena li nipprova ndew il-ħaddieħor jgħidu li inti għax ma tħares lejn il-ferita li hemm fik. U jgħid veru. Fina hemm ħafna feriti, hemm ħafna mart. Imma aħna dawk it-tobba li għalkemm għandna l-mart tagħna xorta nġibu l-fejqan lil ħaddieħor. Mela ħafna drabi u din narawha dejjem bħala preliminari għal kampanja kontra xi tagħlim tal-Knisja. Nibdew nisimgħu bid-difetti tal-Knisja, tal-membri tal-kleru, aħna bħalma qal il-Papa Franġisku bħal ajruplani aħna l-kleru. Meta ntiru ħadd ma jgħid xejn, meta naqgħu inkunu fuq il-headlines. U allura din hija realtà li rridu naċċettawha. Meta wieħed minna jiżloq, kulħadd ikun jaf. Anzi, iċabsuna kemm jista' jkun bitri kbar. Se għalqu naħalna b'daqshekk le laħwata. Ara ma jfettinniex nibżgħu għax jgħidulna ara tiegħek. Jien narah qed nipprova nagħmel kemm nista'. Imma minti se talaq li ħalqi. Mhux se taħdem kampanja li jiskreditawna biex jalqulna ħalqna. Pattikjari, amicizja lunga. Issa x'jumiljana l-aħwa għandna bil-gżuz, sewwa? Ejjew inħarsu lejn nfusna, nimpenjaw ruħna biex il-ministeru tagħna, imma mhux tagħna biss, anke l-preżenza tal-lajċi, tkun preżenza li ġib il-fejqan, li ġib is-saħħa. Sanazzjonum karizmata, huma doni li ġibu l-fejqan. Il-fejqan fiżiku huwa sinjal konkret il-mulej kultant jippermettih tal-qawwa li hu permezz tal-Knisja tiegħu iwassal ukoll il-fejqan morali. U aħna m'għandniex niskandalizzaw meta niltaqgħu maħutna li għandhom bżonn il-fejqan. Għaliex is-Samaritan it-tajjeb ma waqafx u qal ara ja ħasra, ara naqra xaru każa, issa dan mhux aħjar ħassib tiegħu innifsu ma qadx joqgħod jagħmel hekk. Niżel, dewwieħ, għamel li seta, ħadu l-lukanda, ħallas għall-accommodation tiegħu, għallu meta niġi lura jekk ikolli bżonn nagħtik xi ħaġa ora nagħtilek ukoll. U hekk kien Samaritan it-tajjeb. Aħna ħafna drabi jekk nieqfu fuq il-qoxra ta' barra ma jkonniex l-umiltà biex naraw il-ġerħat li ma jidrux. Imma l-mulej jagħtina dan id-dawl biex inkunu fis-soċjetà ħmira ta' fejqan, ta' dinjità. U l-aħħar don li jsemmi hija il-qawwa u l-ħakma fuq ix-xitan. Dan huwa wkoll don li jingħata mal-magħmudija. Aħna mhux biss nissieltu il-battalja ta' kuljum kontra l-ħażen li hemm fina, imma aħna mogħtija minn Ġesu
bħala mamdin u bħala knisja din il-qawwa fuq ix-xitan. Ma nixtieqkomx tkunu paranojċi, lanqas taraw ix-xjatin kullimkien, imma ejjew ukoll ma nqarqux lil nfusna. U x-xitan tarfu mill-frott tiegħu u għalhekk jien nixtieq nitkellem fuq xi tentazzjonijiet li nixtieq li l-Knisja tiegħi, il-Knisja tagħna tevita. L-ewwel nett it-tentazzjoni tas-supervja. Aħna komunità ta' fidi li għandna status f'dan il-pajjiż. Jien qed nitgħallem norbot qalbi inqas u inqas ma' dal-imbierek status. Aħna bżonn naċċettaw il-fatt li aħna membri ta' din is-soċjetà, ċittadini daqsat ieħor, imma m'għandna l-ebda dritt nimponu il-viżjoni tagħna fuq is-soċjetà kollha. Li nitolbu hija l-libertà li aħna nkunu nistgħu nidħlu fid-dialogu mas-soċjetà. Li aħna ngħixu l-ħajja tagħna fil-kwiet. Li l-kontribut tagħna jiġi rikonoxxut. Jekk pereżempju il-Ministeru għall-Politika Soċjali u għall-Familja jagħmel tajjeb joħloq servizz ta' counseling għal miż-żewġin u jonfoq il-belli li jri għalih, nippretendi wkoll li rikonoxxi dak li jagħmel il-moviment ta' Kana fid-djoċeżi tagħna. U ngħidilkom il-verità, jien nitkellem hekk biċċi minn quddiem għax qed nagħmel oxra jibsa. Tibbies kuljum qiegħda dil-imbirka oxra. Għax ngħid jiena wara kollox mhux għalija, jekk ma nitkellimx min se jitkellem. U jiena ngħidilhom ukoll meta nitkellem ejjew ħaniftehmu għax jiena imma mbagħad fil-każ jiena l-komunità tiegħi ngħidilha fejn qegħdin. Aħna rridu wkoll hawn lobbies li jafu ħafna imexxu l-aġenda tagħhom, aħna lura ma niswew xejn. Mela le supervja, imma mhux li mbagħad aħna ma neżistux. Dik tentazzjoni oħra li aħna mbagħad noqgħu ċertu inferiority complex. M'għandniex għalfejn. Jiena nerġa' ngħidha ċaro tont qudiemkom, nirrifjuta imma kategorikament nirrifjuta li nkun ostaġġ tal-passat. Jien meta jippruvaw jalqu li ħalqi joqogħdu jsemmu l-60s. Jien twilit fin-1959. Fis-62 kelli 3 snin. Nassigurakom li ma kontx naf insaffara s-suffara. Sewwa? Mela jieħdu paċenzja il-kol kemm huma u li ma jsiktunix billi joqogħdu iżefnu l-60s. U lil ħadd minnkom. Imma dan huwa sintomu ta' ġerħat li għadhom ma lqux. U għalija dik hija sfida. Sfida li ma tmurx malajr. Hija sfida pastorali li ma nistgħux ninjoraw. Aħna nistgħu ngħidu hekk, ma nkunux ostaġġi tal-passat. Imma l-bagalja rridu nġorruha, bagalja li forsi ma ppakkjajni xaħna, imma rridu nġorruha wkoll. Il-Papa semma żewġ tentazzjonijiet li jiena wkoll kont semmejthom li sħab il-Presbiteri f'Settembru, ma peressi semmihom il-Papa propju fil-15 ta' Novembru meta indirizza lill-Knisja Taljana insemmihom ukoll hawnhekk ċertu enfasi. Il-Papa uża żewġ kelmi tqal li permettu li nużhom jien ukoll u nispjegahom. Il-Papa semma il-Pelaġjanizmu u l-Injostiċiżmu. Issa l-Pelaġjanizmu x'inhu?
isem ġej minn Pelagju li kien kellu dottrina li inti tista' salva bit-tjubija tiegħek innifsek m'għandek bżonn il-ħnina talla, tista' inti tirranġa tagħmel xi riċetta u jirnexxielek. Din hija tentazzjoni wkoll tagħna li tant inħossuna kapaċi li ninsew li Alla qiegħed imexxi l-Knisja. Lil Pietru, u mhux lil Pietru biss, lil rajja tal-Knisja, Ġesu talabhom li jħobbuh. U meta Pietru qallu inti taf, Sinju, li nħobbok, Ġesu qallu ira in-naċ tiegħi. Ma qallux tiegħek. Tiegħi. Mela importanti ħafna li qudiem il-mulej aħna bħala Knisja ngħidu aħna ta' Ġesu rridu nieħdu ħsieb xulxin. Imma mhux se jkunu il-kapaċitajiet tagħna li jmexxuna, imma li aħna nissottomettu ruħna għal ħniena u l-għajnuna u l-grazzja ta' Alla. It-tieni kelma tqila kien gnostiċiżmu, di x'inhi, mhux m'għandix taqsam man-nokki, imma mal-gnożi, dina l-erezija li inti tista' tasal għal erf bil-kapaċità tiegħek li m'għandekx bżonn lil Alla li jilluminak u jurik il-verità tiegħu. U l-Papa jgħid il-tentazzjoni tal-lum dan il-qasam hija li aħna nistrieħu fuq l-istrutturi u fuq il-programmi pastorali u fuq id-dokumenti li nagħmlu. Jien ma ninsaqat il-kelma li qalli Isqof Qaddis illum mejjed Clemente Riva meta kien ġie konkluż wara ħafna sekli, deċenni, is-Sinodu Ruman u għatlu komplimenti tad-dokumenti għalli Padre, għalli ma sono solo dokumenti. Sono solo dokumenti. Namlu tajjeb li aħna niċċelebraw is-Sinodu Dioċeżan li ġie ċelebrataw u noħolqu d-dokumenti li editur tagħhom kien il-Vigarju, imma inkunu qegħdin nidimbu jekk aħna ngħidu issa għandna kollox ċar, black and white. In-gnostiċiżmu hija wkoll l-erezija tal-black and white, kollox iridu black and white. Papa jgħid ma tħallikx il-kapaċità taċċetta li fir-realtà mhux kollox black and white. U din hija xi ħaġa wkoll li l-Knisja tiegħi nixtieq li tevita. Anke bil-mod kif nitkellem jien. X'aħna ħafna drabi nitkellmu f'termini ta' black and white. Jisu hemm xi ħaġa li kollha ħażina, xi ħaġa kollha tajba. Ir-realtà mhux hekk biex nikkwotaw ktieb reċenti u film reċenti, there are many shades of grey. M'hemmx għalfejn noqogħdu ngħidu x'number. Ġaħna fit-thousands immorru, mhux 50 shades of grey, thousands. Ejjew ukoll nevitaw il-qtieħ il-qalb. M'għandniex għalfejn. Irridu nagħmlu kuraġġ, irridu nħarsu lejn l-isfidi li għandna mingħajr ma qalbna. U għalhekk jekk tajdu li tkellim wisq fin-negattiv, inti ma kif trida l-Knisja. Jiena l-Knisja Maltija nixtieqha u tibqa' għax mhijiex mod ieħor vibranti u ferrieħa. Jiena ma jdejqunix iż-żgħażagħ jisfnu fil-marċi, idejquni sokrana u daħja, dik iva. Imma tgħidli you can't have one and the other, imma without the other. Irrida wkoll Knisja solidali li aħna nkomplu bil-missjoni li bdew ta' qabilna li l-enerġiji tagħna, il-proprjetà tagħna, il-patrimonju tagħna jintuża għal ġid komuni fejn hemm l-iżjed bżonn, fejn hemm l-ikbar faqar. Nixtieqa umli
u tkellimt ħafna fuq it-titli tal-umiltà li għandna u l-umiljazzjonijiet li jkollna, imma anke koraġġuża. Żagħżugħa imma fl-istess ħin għarfa. U fuq kollox nixtieqha missjonarja. Aħna bżonn bil-ferħ tagħna nevanġelizzaw lil min iżurna, għax aħna ħafna drabi ngħidu missjoni. Iridu bil-fors immorru, jiena mbirek lill-kleru, lill-reliġjużi, lill-lajċi li jiddeċidu jagħtu ħajjithom għal komunitajiet fejn hemm bżonn madwar id-dinja. Imma aħna għandna eluf ta' nies li jiġu fostna matulek ja sena. Xhieda qegħdin nagħtuhom bil-patrimonju kulturali tagħna, bil-preżenza tagħna, bil-mod kif inġibu ruħna imqar kif insuqu. Nirrepeti xi ħaġa meta npoġġi dal-ktieb dejjem jintefa' hawnhekk. Nirrepeti xi ħaġa li qedta lil ħut il-Presbiteri. Jiena nixtieq knisja komda fil-kuntest li qegħdin ngħixu illum. Mhux b'nostalġija l-pastaġġ kemm konna tajjeb. Dik hija memorja selettiva li ngħaddu minnha il-kol kemm aħna u sinjal li nkunu qegħdin nixxieħu. Knisja dejjem żagħżugħa, knisja li tħossha komda fil-kuntest li qiegħda fiha. Mela jiena komdu immur fuq xarabank, mhux bil-fors karozza tal-linja, ma fuq xarabank, u hemm ħafna ilħna. Jiena wieħed minnhom. Evidentement, irridu nagħmlu ħilitna biex il-katekezi tagħna, nitkellem ftit fuq il-katekezi, kollha mhux biss l-esperjenza li żgħażagħ tagħna inlaqgħu ma' Ġesu, imma jkollha wkoll il-kontenut tal-fidi. Għax jiena, pereżempju li żgħażagħ li jiġu għall-Griżma, nitlobhom deċiżjoni adulta fuq il-fidi tagħhom. U kultant ngħid imma daw qed jifhmu x'qed ngħidilhom. Meta mbagħad ngħidulhom din il-fidi tagħna. Jiena biex nikkonkludi għax nofsinhar u 10 nixtieq nantiċipa li għas-sena għall-bidu tas-sena tal-ħniena jiena u Monsinjur Grek iddeċidejna li nagħtu lill-komunitajiet tagħna l-Djoċeżi ta' Malta, d-Djoċeżi ta' Għawdex, ittra pastorali dwar is-sena tal-ħniena. Kif tafu il-bib ġubilari Malta se jkun il-katedral tal-Imdina u jinfetaħ fit-13 ta' Diċembru fil-għaxija. Imbagħad se jkun hemm żewġ bibien oħra li jitħabbru dikinhar stess. Anke jitħabbru id-dati meta se jkunu miftuħin. Mela Malta bħalma se jkun hemm anke fid-Djoċeżi ta' Għawdex se jkun hemm 3 bibien għall-ġublew tal-ħniena. Nispera li kulħadd ikollu ċans jgħaddi għalmenu wieħed minnhom. U mbagħad fl-ittra pastorali ngħidu x'isirlek, x'jiġri minnek. Ġieli mhux taqa' xi giljottina biex noqogħdu attenti. Jiena bħala konklużjoni nixtieq nintroduċilkom xi ftit mill-kollaboraturi tiegħi li għażilt minn wara il-21 ta' Marzu meta sirt Arċisqof ta' Malta, ħadd il-pussess ta' Djoċeżi u Djoċeżi ħadet il-pussess tiegħi, evidentement. Ħadnitni fil-pussess tagħha ġifieri. Iftafu bħala Vigarju Ġenerali tiegħi għażilt il-Monsinjur Joe Galjakurmi. Vigarju Ġudizzjali huwa Dunkarm Zammit, fejn qiegħed Dunkarm. Naqra Dunkarm għalli jkunu jafu. M'hemmx għalfejn ċabċbulhom, ta' mbagħad inċabċbujilhom f'taħar. Il-Kanċillier huwa Monsinjur Gatt huwa konfermat.
Meta tkunu tridu titolbu li tiltaqgħu miegħi jew nkella titolbu appuntament miegħi hemm il-Father Michael Buġejja, għaliex Father Ġezmo Manikoro talabni mument ta' mistri, imma huwa Father Michael Buġejja. Evidentement jiena nirringrazzja wkoll lill-Mistriolo li jieħu paċenzja bina l-koll. Is-segretarju privat għadu Monsignor Mario Camilleri fejn qiegħed Mario hemm qiegħed. Segretarju amministrattiv għażilt li Sur Michael Pace Ross. Fejqet Michael bil-wifqa. Daru mal-ħajt għax veru daru mal-ħajt. Ma jidillix li qed Andrew għax ma rajtux safeguarding, head of safeguarding. Huwa Sur Andrew Azzopardi, ma jidillix li Andrew qed illum. Għall-Uffiċċju Komunikazzjoni Soċjali kulħadd jafu għandna lil Sur Kevin Papaġorkovolo li kulħadd jippreferi jgħidlu Kevin u daqshekk. Għall-ewwel darba sa fejna fien fl-istorja tad-djoċeżi għażilt żewġ vigarji episkopali. Dawn ikunu bl-awtorità tal-vigarju għal settur partikolari. L-ewwel wieħed huwa l-vigarju episkopali għall-evanġelizzazzjoni li jiena qed nafda fidejn Dun René Camilleri. Dak ukoll daru mal-ħajt hemmhekk bejt wieqi. Grazzi René, taħt il-vigarju episkopali għall-evanġelizzazzjoni hemm is-segretarjat tal-katekezi li huwa avdat lil Karl Mario Sultana, hemm is-sister ukoll nixtieq nirringrazzja pubblikament tal-Tamer Alexandra. Is-segretarjat tal-liturġija għadu vakanti min jixtieq japplika jixtri l-inċens qabel u nemx għalfejn tapplikaw ta'. Is-segretarjat tal-Edukazzjoni Kattolika sissa qiegħed fidejn Father Charles Malija kif tafu s-segretarjat li jmexxi din il-ħidma importanti tal-iskejjel Kattoliċi. Mbagħad hemm vigarju episkopali għad-djakonija li huwa Monsignor Charles Cordina, dak mhux daru mal-ħajt, imma kważi wkoll, ġifieri għaliex il-pis li għandu mhux ftit. Kollaboraturi diretti ta' Monsignor Cordina hemm Monsignor Alfred Vella tas segretarjat tal-migranti, Kummissjoni Ġustizzja u Paċi is-Sur Rodri Kaġus, il-Caritas Leonid, ma nafx għandi kurajtu Leonid minnhom jien, fejqat Leonid hemmhekk. Fidej Sur Leonid Makaj, nirringrazzjak ħafna, nirringrazzjakom kollha għaliex il-qoddimi kolli ċansu koll b'mod regolari niltaqa' ma' daw il-gruppi. Id-djar ta' tfali għandi fidej Monsignor Victor Zamit Mekien, għad-djar tal-anzjani għanna l-Sur Andre Vassallo Grant. Andre, ħajarawk, għax kulħadd qed jixxi allura jkollna bżonnu. Djar għal persuni b'diżabilità Dun Martin Mikallef. Il-kleru l-parroċċi bħalissu mafdati fidej Monsignor Franz Abdilla. Il-lajċi huma fdati fidejn is-Sur Joe Farrugia fejn Joe ġament ikun moħbi x'imkien qed jipprova jsib xi ġużejjed. Imma għaż-żgħażagħ biex jgħinni f'din il-pastorali essenzjali forsi niprovdulhom xi alternattiva għal Paċevil, li tkun ġenwina u tkun pożittiva. Kont qed nara ftit ċarabank bħalma jagħmel kulħadd nimmaġina insomma. Min ikollu bżonn il-penitenza ta' nhar ta' ġimgħa, tista' wkoll ma ngħidulux hekk il-Peppi għax tasallu. Imma ħafna minn daw is-sidien mhux biss tal-plus one imma dawna tidu toffrulhom xi imkien. Daw under 17 ngħid mhux under 17 biss iż-żgħażagħ. X'alternattivi qegħdin noffrulhom bħala komunità nisranija. Għandi l-pjaċir nindika bħala kollaboratur tiegħi f'din il-missjoni lis-Sur Benjamin Flores Martin. Minn hemm, mhux minn hemm, ċab ċpulu għax il-biraħ jgradwa. It-tfal is-Sister Anna Sammut kienet
qoddim il-bira fej qiegħda, Sister Anna Zammut. Minn hemm, fej qiegħda, hemm qiegħda hekk. It-tfal li rrid niltaqa' miegħek sister. Għal-familja jiena qed nafda din il-ħaġa imma nixtieqha tkun biex ngħidu hekk missjoni kbira u inklusiva fidej il-moviment ta' Kana li evidentement dal-waqt inħabbar id-direttur ġdid tagħha fil-waqt li nirringrazzja ħafna il-Father Joe Mizzi ta' ħafna snin ta' ħidma. Għall-sport jina din għanni triet meta nsejma dil-kelma sport għandi l-Sur David Azzopardi u għallaqdietu l-movimenti nixtieq niltaqa' mal-forum u noħolqu ambjent ta' dialogu u diskussjoni. Jina nixtieq nirringrazzja lil Father Mark Sultana ta' dak kollu li għamel l-Istitut ta' Formazzjoni Pastorali, il-kollaboraturi tiegħu wkoll, u anke l-Father Joe Ingwanis għal-kemm in absenzja għaliex qiegħed għal-mument ta' studju Cambridge għall-CERN, l-Istitut ta' Riċerka dis-CERN. Ma nixtieq ukoll li dawn il-kummissjonijiet dioċeżani li se nsemmi impoġġuhom b'mod speċjali fit-talb tagħna minħabba l-missjoni delikata li għandhom anke fil-kuntest attwali. Allura l-Kummissjoni Ekumenika li hija mmexxija mill-professur minn Father Hector Sherry, jiena nirringrazzjak Father Hector tad-dedikazzjoni tiegħek għal moviment ekumeniku f'pajjiżna għax inti wieħed minn dawk l-eżempji rari tal-il-bene non fa chiasso, imma fa molto bene, fa molto bene, fa molto bene. Naf li mhux qiegħed hawn naħseb qiegħed jgħallem Ruma Father Joe Ellul li jgħinna ħafna bil-Kummissjoni Dialogu Interreliġjuż u wieħed mill-esperti kbar li għandha l-Knisja fuq l-Iżlam, intom tafu kemm hija attwali dan id-dialogu mal-Iżlam. U anke attwali il-Kummissjoni Dioċeżana dwar l-okkultu sataniżmu li bħalissa hija mmexxija minn Patri Elia Vella din rrid nidħol fid-dialogu anke mal-provinċjali reliġjużi biex ikonna tim dejjem iżjed aġġornat u attwali f'din il-ġlieda kontra x-xitan. Mbagħad hemm il-kummissjonijiet tal-Konferenza Episkopali. Nerġa' nsemmi lil Prof. Sherry għal Kummissjoni Teoloġika Interdioċeżana. Imma wkoll nixtieq nirringrazzja mill-qalb lill-Kummissjoni Interdioċeżana Ambjent, mod speċjali lis-Sur Mario Kamenzuli. Daw l-aħħar snin mhux taħt biss il-Presidenza ta' Mario, il-Kummissjoni Ambjent kienet verament vuċi profetika li tagħmel unur lill-Knisja Maltija. Mario ġillu ma il-bieraħ ġie. Aw qiegħed Mario ma ġiex, tibżax. Naħseb qiegħed jipprepara s-seminar li se jagħmlu fuq Laudato Si. Ma jien nixtieq nirringrazzjahom ħafna. Bad għandna il-Kummissjoni għall Patrimonju Kulturali Kattoliku li hija mmexxija bħalissa minn Monsignor Vincent Borch imma li hemm bżonn verament nagħtu kasa bħala l-promotriċi tal-patrimonju kulturali tagħna. Jien ma nistax neżiġi li l-Istat iħares il-patrimonju kulturali nazzjonali meta mbagħad il-patrimonju kulturali li qiegħed fidejna nagħtuh bis-sieq. Qed tifhmuni x'qed ngħid? Qed tifhmuni x'qed ngħid? Għax aħna għandna d-dover li nidgwidaw ukoll bl-eżempju, jew li nagħtu eżempju. Jien għandi dritt li l-Istat neżiġi li ħares il-patrimonju kulturali tan-nazzjon, imma l-aħwa inkun faċċol, skużi l-espressjoni, aħfru li tal-kelma jibsa, jekk imbagħad jien ma neżiġix l-istess ħaġa minna nfusna, minni nnifsi, minna bħala komunità. U dan huwa importanti, xi ħadd tisafar biex jgħid li nieqaf dal-waqt. Jiena evidentement kif tafu għandi bżonn inkun kontinwament fi dialogu ma' reliġjużi. U għalhekk għal dan id-dialogu
jiena tisma dawn għandhom kunsill li huwa biex ngħidu hekk il-mod kif huma joħolqu ambjent kolleġjali, jiena rrid niddialoga direttament miegħu. U għalhekk fejn jitlu reliġjużi l-ġiel jiena mhux se jkolli delegat apparti waqqas għan-nisa imma il-kuntatt tiegħi jkun il-President tal-KSMR li bħalis huwa Father Martin Mikallef u mal-reliġjużi nisa hemm il-Viċi President bħalissa tal-KSMR Sister Atanasja Buħaġar. L-allura aħna nkunu f'kuntatt dirett u regolari importanti ħafna. Jiena nixtieq nirringrazzja evidentement lill-Fakultà tat-Teoloġija. Intom tafu, Aziz Father Manuel, nixtieq mhux biss nindirizza lilek imma li ringrazzja lil sħabek kollha. Ta' din il-missjoni kbira li għandkom, il-mulej tagħkom ħafna erf. U intom użajtu għal-glorja tiegħu, komplu użaw għal-glorja tiegħu. Aħna meta jkollna xi problema imħabbla ħafna nirrikorru dejjem lejkom. Allura nixtieq nabbikom bir-responsabilità tar-riċerka, imma wkoll nirringrazzjakom tad-disponibilità li turu fid-dialogu mas-soċjetà. Aħna għandna diversi konsilli u ambjenti fejn niltaqgħu flimkien. Jien nixtieq li din l-Assemblea Dioċeżana li se nikkonkludi issa b'talba tkun appuntament qrib Kristu Re għat-tmiem tas-sena liturġika aħna nħarsu lejn bidu ġdid tas-sena liturġika. Biex anke l-Assemblea tkun dejjem taħt il-ħarsien ta' Kristu Sultan tal-Univers li aħna tiegħu għaddejja. Tajdu li xażil taqrib l-anniversarju tal-ordinazzjoni episkopali tiegħek għax jiena dik mhux jiena għażilta 3 snin ilu, imma għalija tfisser ukoll din il-ħaġa. Li jiena nkun magħkom, jiena nirrifletti fuq il-missjoni li magħkom inkun nisrani u għalikom jiena isqof. U għalhekk mhux biss hemm kunsill presbiterali ġdid, se jkun hemm kulleġġ tal-konsulturi ġdid, fix-xhur li ġejjin ukoll ikollna kunsill pastorali ġdid, dioċeżan, biex jiena nkun ukoll f'kuntatt mar-realtà lajkali, jiena niddixxernu flimkien għas-sitwazzjonijiet li nifaċċaw ruħhom minnha. Imma nixtieq nirringrazzja lill kollaboraturi fil-KFD li jagħtuni l-pariri dwar kif jiġu amministrati l-beni ta' dioċesi, il-KRD li jagħtu policy anke dwar l-użu tal-proprjetà mir-reliġjużi u żewġ konsilli li se nħallihom għall-aħħar. Il-konsill tad-delegati tiegħi li nixtieq li niltaqgħu regolarment u il-kulleġġ tal-kappillani. Eżis kappillani, intom l-għajnejn tiegħi, il-fom tiegħi, l-idejn tiegħi, il-qalb tiegħi. Ħobbu lil dan il-poplu.